Ftit ġimgħat biss wara li nqabad li kien idaħħal f'butu mill-inqas 17,000 euro fix-xahar mill-awtorità tal-ippjanar, issa sirna nafu bi skandlu ieħor. Skandlu li fih Robert Abela nqabad li kien involut fi ftehim dwar proprjetà ma' Christian Borg li huwa wieħed minn 6 akkużati b'każ ta' ħtif ta' persuna. Bil-vittma saħansitra kien medet li stuprawlu lill-oħtu u li jaqtawlu subaħ barra. Affaċċat mill-mistoqsijiet ta' Net News dwar dan id-dil ta' proprjetà, il-Ministru Owen Bonnici ma ddejjaq xejn għal darb'oħra joħroġ għal Robert Abela, filwaqt li l-Ministri qed jibqgħu jaħbu kemm hu verament il-valur ta' din il-proprjetà. Robert Abela kien jaħdem, kien jistinka, kien jagħmel xogħol bħala avukat u dejjem ħalla sitta. Kemm hu l-valur ta' din il-proprjetà? Narġa' ngħidlek, id-differenza hija. M'intix tweġibni Ministru, qed taqbiżi fuq xi ħaġa m'għandix x'jaqsam. Sar due diligence fuq din il-proprjetà? Kif qal il-Prim Ministru f'dawn it-tip ta' transazzjonijiet id-due diligence jagħmel għan-notar. Owen Bonnici jibqa' jaħrab milli jwieġeb id-domandi ta' Net News. Għalilkom kemm hu l-valur ta' din il-proprjetà? L-affarijiet huma pubbliċi kollox huwa insinwat, jiġifieri jiena. Pubbliku suppost qalilkom mela kemm. Narġa' ngħid id-differenza taf x'inhi wieħed. Tix tweġibni terġa' Ministru mhux fuq hekk qed ngħidlek kien fuq relazzjoni bejn Christian Borg u Robert Abela. Ir-risposta ma toġbokx. Ma tuġoblix minn tix tweġibni. Dan kollu li qed ikun żvelat qed joħloq pressjoni kbira fuq il-Partit Laburista ftit ġimgħat biss qabel kampanja elettorali. Dan hekk kif tal-Labor qed jispiċċaw f'battalja bejn il-klikka ta' Abela u l-klikka ta' Joseph Muscat, wara l-eks Prim Ministru ħareġ jattakka lil Abela permezz ta' diversi messaġġi illi jagħmel fuq Facebook, filwaqt li ħafna qed jaraw lill-Prim Ministru bħala mexxej dajjef meta affaċċjat b'dawn l-iskandli serjissimi li jinvolvu direttament lilu.